U Alla bil-passjoni ta' Kristu ibnek u Sidna, tiqritt il-mewt li writna minħabba l-ewwel dnub, aħna lkoll li tnissilna minn Adam. Agħtina li nsiru bħal Kristu biex kif ilbisna x-xbigħa tal-bniedem tal-art li minnu tnissilna skont in-natura, hekk ukoll bil-tusija tal-grazzja nilbsu x-xbigħa tal-bniedem tas-sema bi Kristu Sidna. Qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajja. Ara, il-qaddej tiegħi isib ir-risq, jintrefa', jola u jkun il fuq minn kulħadd. Bħalma ħafna ndexxu minnu għax wiċċu tħassar donnu ma kienx bniedem u s-sura tiegħu ma kontx tqisha ta' bniedem. Hekk qatt jistaġbu ħafna ġnus minħabba fih. Quddiem u slaten jalqu ħalqhom għax qatt jaraw ġrajja li qatt ma semmet u jifhmu dak li qatt ma semgħu bih. Min kien jemmen dak li smajna u f'min intwera drieħ il-mulej. Bħal xitla kiber qudiemna u bħal qelb mingħajr nixfa. Ebda sura ma kellu u ebda ġbien biex inħarsu lejh jew xi sura biex nitaxqu biha. Kien imżebblaħ u mwarrab mill-bnedmin. Bniedem li bata u ma kienx jaf x'inhu l-mard. Bħal wieħed li n-nies jaħbu wiċċhom lilu. Bniedem imżebblaħ u aħna xejn ma qsnieh. Iżdu refa' fuq il-mard tagħna u tabba bin-niket tagħna. Aħna ħsibnieh bħal wieħed ikkastigat, mitluq minn Alla u miġrub fix-xejn. Iżdu kien miġrub minħabba fid-dnubietna, misħuq minħabba f'ħżunietna. Għas-saħħa tagħna waqa' il-kastig fuq u bis-swat tiegħu sibna l-fejqan tagħna. Aħna lkoll bħalna ċmitlufa, kull wieħed minna qabad triq għal rasu. U l-mulej xeħed fuq il-ħażen tagħna lkoll. Ħaqru u wuqa' tal-jum bla biss ma fetaħ fommu. Bħal ħaruf maħut tal-qatla u bħal naġa mbikma miet min iġisra ma fetaħx fommu. Bil-forza u l-ħaq neħja. U min qatt jaħseb fuq xortija? Iva, għaġtuh mill-art tal-ħajjin minħabba fid-dnub il-poplu tiegħi kien midrub. U tawh qabar mal-ħżina u mal-onja difnuh għalkemm ma għamel ebda dinja u minn fommu ma ħareġ ebda qelb. Iżda l-mulej oġbu jaksu bil-mard talli joffri ruħu b'sagrifiċċju ta' riparazzjoni. Huwa qatt jara nisel u jittawwa lilu u r-rieda tal-mulej isseħħ bih. Wara d-tbatija tiegħu qatt jara d-dawl, jixba' bit-tarif tiegħu. Il-ġust jiġġustifika lill-qaddej tiegħu quddiem il-qotra u l-ħażen tagħhom jitabba bihom. Għalhekk nagħtih il-qotra b'sehmu u jkollu sehem fil-priża mal-qalbini għax offra ruħu għall-mewt u kien magħdud mal-midinbin u ineħħa l-ħtijiet tal-qotra u ndaħal għall-midinbin. Il-kelma tal-mulej. Qassam responsabbjali ngħidu flimkien missier nerħi ruħi f'idejk. Missier nerħi ruħi f'idejk. Fik mulej miskien ma jkolli qatt għax nilex. Fil-ġustizzja tiegħek salvani. F'idejk jien nerħi ruħi, inti teħlisni mulej Alla tas-sewwa flimkien missier nerħi ruħi f'idejk. Minħabba li d-dewwa tiegħi kollha jien sirt ħaġa ta' min ikasbara. Jitwerru l-ġirien tiegħi u min jafni jibża minni. Dawk li jarawni barra jaħarbu minni. Insewni bħal wieħed mejjed. Sirt bħal ġarra nkisra
Flimkien missier nerħi ruħi fidejk. Imma jien fik nittama mulej, jiena ngħidlek Alla tiegħi fidejk xortija, eħlisni min jitla dewwa u min dawk li joħduha kontrija. Flimkien missier nerħi ruħi fidejk. Uri d-daw ta' wiċċek lill-qaddej tiegħek. Fit-tiba tiegħek eħlisni. Issaħħaħ u qawwa qalbkom intom ilkoll li tittamaw fil-mulej. Flimkien missier nerħi ruħi fidejk. Qari mill-littra lil-Lut. Uti, meta aħna għandna l-qassis il-kbir li hu tassew kbir, qassis li daħal fis-smewwiet, Ġesu bin Alla, ħanżommu sieħa l-fidi tagħna u nisqarruha. Għax aħna m'għandniex qassis il-kbir li ma jistax jagħder id-djufija tagħna. Imma għandna wieħed li kien imġarrab bħalna f'kollox minn barra d-dub. Ħanersqu mela qalbna qawwija lejn it-tron tal-grazzja biex naqalgħu ħniena u nsibu f'waqta il-grazzja li neħtieġu. Meta kien jgħix fuq din l-art, Kristu offra talb u suppliki b'leħen u bidmuh lil dak li seta' jsalvah mill-mewt. U kien mismuh minħabba fil-qima tiegħu lejn Alla. Qatt li kien ibin tgħallem minn dak li bata xi tfisser l-ubbidjenza u billi laħaq il-perfezzjoni sar awtur tas-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min jisma' minnu. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil-Alla. Glorja u tifħir lilek Kristu. Glorja u tifħir lilek Kristu. Minħabba fina, Kristu qobda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Għalhekk Alla għollih sas-smewwiet u żejnu bl-isem li hu fuq kull isem. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu skont San Ġwann. Dak iż-żmien Ġesu ħareġ mad-dixxipli tiegħu u qasam għan-naħa l-oħra tal-wied ta' Kedron. Hemmhekk kien hemm ġnien u daħal fih mad-dixxipli tiegħu. Ġuda dak li tradih kien jaf fuq il-post għax Ġesu kien sikwit jinġabar hemm mad-dixxipli tiegħu. Ġuda ħaġema soldati u xi jases mingħand il-qassissin il-kbar u l-Fariżej u mar bihom hemmhekk bil-fanali, torċi u armi. Ġesu li kien jaf kull ma kien ġej fuqu mar fuqhom u qalilhom. Lil min qegħdin tfittxu? Huma wieġbuh. Lil Ġesu ta' Nażaret. U qalilhom. Jiena hu. Ġuda dak li tradih kien hemm magħhom huwa wkoll. Kif Ġesu qalilhom jiena hu huma resqu lura u waqgħu mal-art. Lil min qegħdin tfittxu? Reġa' staqsihom u huma qalulu. Lil Ġesu ta' Nażaret. Ġesu weġibhom. Qedtilkom li jiena hu. Jekk qegħdin tfittxu lili ħallu lil dawn imorru. Dan sar biex iseħħ dak li Ġesu kien qal. Minn dawk li tajtni anqas wieħed biss ma tlift. Xmon Pietru kellu sejf siltu u darab il-qaddej tal-qassis il-kbir u qatalu barra widintu l-leminija. Dan il-qaddej kien jismu Marku, ma Ġesu qal lil Pietru. Erġa' daħħal is-sejf fil-għand tiegħu. Forsi l-karġi li tani missieri ma nixorbux? Imbagħad is-suldati u l-kaptan tagħhom flimkien ma' assess tal-Lut qabdu lil Ġesu u rabtuh. L-ewwel ħaduh għand Anna billi dan kien missier il-mara ta' Kajfa, il-qassis il-kbir f'dik is-sena.
Kajfa kien dak li ta' parir lil Lut ikun jaqbel li wieħed bniedem imut għal poplu. X'mun Pietru u dixxiplu ieħor marru wara Ġesu. Dan ix-dixxiplu kien mitħla tal-Qassis il-Kbir u għalhekk daħal fil-bitħa tal-Qassis il-Kbir flimkien ma' Ġesu. Imma Pietru baqa' barra ħdejn il-bieb. Imbagħad id-dixxiplu ieħor li kien mitħla tal-Qassis il-Kbir ħareġ ikellem lill-Purtinara u daħħal lil Pietru ġewwa. Il-qaddejja li kienet mal-bieb qalet lil Pietru. Int m'intix ukoll wieħed mid-dixxipli ta' dan ir-raġel? U wieġibha. Le, minix. Il-qaddejja u l-Qassis kienu kebsu n-nar bil-faħam għax kien il-bart u għadu hemm asħana. U Pietru wkoll għad magħhom asħana. Il-Qassis il-Kbir staqsa lil Ġesu u d-dixxiplu u t-tagħlim tiegħu. Ġesu wieġbu. Jiena tħaddit fil-beraħ quddiem kulħadd, għallimtejjem fis-sinagoga u fit-tempji fejn jinġabru l-Lut kollha u bil-moħħ ma xejn. Għalfejn qiegħed tistaqsi lili. Staqsi lil dawk li semgħuni x'għedtilhom huma jafu x'għedt. Kif għalhekk wieħed mill-għasas li kien ħdejn taħt daqqa ta' ħarta lil Ġesu u qallu. Hekk twieġbu lill-Qassis il-Kbir? Ġesu qallu. Jekk kienet xi ħaġa mis-sewwa urini fejn, imma jekk qed tissewwa għaliex terfa' jdejk fuqi. Imbagħad għandna bagħat lil Ġesu marbut għand Kajfa, il-Qassis il-Kbir. X'mun Pietru mela kien qiegħed hemm asħana u qallu. Int m'intix ukoll wieħed mid-dixxipli tiegħu? Imma hu ċaħatu u qal. Le, minix. Wieħed mill-qaddejja tal-Qassis il-Kbir li kien jiġi minn dak ir-raġel li Pietru kien qatalu bidintu qal. Mela, jien ma rajtekx miegħu fil-ġnien? Pietru ċaħat għal darba oħra minnu fih idden is-serduq. Imbagħad ħadu lil Ġesu għand Kajfa għall-Pitrur. Kien filgħodu kmieni u ma daħlux fil-pretorju għax ma rridux jitnizzsu biex ikunu jistgħu jagħmlu l-ikla tal-għajt. Pilatu ħareġ barra ħdejhom u għalilhom. X'akkuża għandkom kontra dan ir-raġel? Huma wieġbuh. Li kieku dan ma kienx raġel ħażin, aħna ma konniex nagħtuk f'idejk. Pilatu għalilhom. Ħudu intom u ġġudikaw intom skont il-liġi tagħkom. Imma l-Lut għalulu. Aħna m'għandna seta' noqtlu lil ħadd. Dan ġara biex iseħħ dak li Ġesu kien qal meta fisser kif kellu jmut. Pilatu reġa' daħal fil-pretorju, sejjaħ lil Ġesu u qallu. Inti s-sultan tal-Lut? Ġesu wieġeb. Dan qiegħed tgħidu int minn moħħok jew kienu oħrajn li qalulek dawn fuqi. Pilatu wieġeb. Mela jinludi, kien il-poplu tiegħek u l-qassissin il-kbar li tawk f'idejja, x'għamilt? Ġesu wieġeb. Is-salma tiegħi mhijiex ta' din id-dinja. Jekk kieku saltnati kienet ta' din id-dinja, il-għasses tiegħi kienu jiġġieldu biex ma ngħatax f'idejn il-Lut, imma ta' bilħaq saltnati mhijiex ta' hawn. Pilatu qallu. Mela inti sultan? U Ġesu wieġeb. Int qiegħed tgħidu jien sultan. Jien għalhekk twellidt u għalhekk ġejt fid-dinja biex nixħed għall-verità u kull min iħobb il-verità jisma' leħni. Pilatu qallu. U l-verità x'inhi? Għal dan reġa' ħareġ quddiem il-Lut u għalilhom. Jien ma nsib ebda ħtija fih. Issin intom għandkom id-drawwa li neħilsilkom wieħed fil-għajt. Tridux neħilsilkom lis-sultan tal-Lut. Hawn huma mill-ġdid bdew jgħidu u jgħidu. Mhux lil dan imma lil Barabba. Dan Barabba kien brigant. Imbagħad Pilatu ordna li jieħdu lil Ġesu u jagħtuh is-swat. Is-soldati niżżu kuruna tax-xewk u jedu ilu fuq rasu u libsuh mantar aħmar skur. U bdew għaddejjin qudiemu jgħidulu. Islim għalik, ja sultan tal-Lut. U bdew jagħtuh bil-ħarta. Għal darba oħra Pilatu ħareġ barra jgħidilhom. Araw, se nġibilkom qudiemkom hawn barra biex tkunu tafu li jien ma nsib ebda ħtija fih. U Ġesu ħareġ hemm barra li jibes il-kuruna tax-xewk u l-mantar aħmar u Pilatu qalilhom. Araw, hawn u l-bniedem.
X'ħin raw il-qassisin il-kbar u l-asas bdew jgħidu. Salbu. Pilatu għalilhom. Udu u salbu intom, jien ma nsib ebda ħtija fih. Il-Lut weġbuh. Aħna għandna liġi, u skont din il-liġi għandu jmut, għax għamel lilu nnifsu b'Alla. Meta sema dan Pilatu aktar beża' għax daħal fil-pretorju u qal lil Ġesu. Int mnejn int? Ma Ġesu ma wieġbu xejn, għalhekk Pilatu qallu. Lili ma tkellimx, ma tafx li jien għandi s-seta neħilsek u għandi s-seta nsalbek? Ġesu wieġbu. Ma kien ikollok ebda seta' fuqi kieku ma ngħatax lilek minn fuq. Għalhekk min talili f'idejk għandu ħtija akbar. Minn dak il-ħin il-qudiem Pilatu beda jfittex kif jeħilsu, imma l-Lut issuktaw jgħidu. Jekk teħles lil dan, tiksirha ma' Ċesari, għax kull min jagħmel lilu nnifsu sultan ikun qiegħed joħodha kontra Ċesari. Meta semagħhom jgħidu dan Pilatu ġab lil Ġesu barra. Qegħdu fuq sedja għolja fil-post imsejjaħ Litostrotos bil-ludi Gabata. Kien jum it-tħejjija tal-għid għal-ħabta tas-sija. Pilatu qal lil-Lut. Araw, is-sultan tagħkom. Dawk infexxew jgħidu. Għal-mewt, salbu. Pilatu qalilhom. Jien se nsallam lis-sultan tagħkom. Imma l-qassisin il-kbar weġbuh. Aħna m'għandniex sultan ħlif lil Ċesari. Fl-aħħar tawlhom f'idejh biex isalbuh. Huma ħadu lil Ġesu. Ġesu rafa' s-salib u ħareġ lejn il-post imsejjaħ il-qorija, il-ludi Golgota. Hemm salbuh ma' tnejn oħra, wieħed kull naħa u Ġesu fin-nofs. Pilatu għamel kitba u waħħalha fuq is-salib. Fiha kien hemm miktub Ġesu ta' Nażaret, is-Sultan tal-Lut. Din il-kitba qrawha ħafna Lut biex il-post fejn salbu lil Ġesu kien qrib il-belt. U l-kitba kienet bil-ludi, bil-Latin u bil-Grik. Għalhekk il-qassisin il-kbar tal-Lut marru jgħidu lil Pilatu. Ma kienx imissek ktibt is-sultan tal-Lut, imma dan qal jien is-sultan tal-Lut. Pilatu wieġeb. Issa li ktibt. Wara li salbu lil Ġesu s-suldata ħadu l-bies tiegħu u qasmuh f'erba' sem lil kull wieħed minnhom. U ħadu wkoll it-tunika. Din kienet libsa blaħjata minn suġġa biċċa waħda minn fuq s'isfel. Ftehmu bejniethom u qalu. Ma nqattawhiex, iżda naqtaw ix-xorti għaliha u lil min tmiss joħodha. Dan ġara biex iseħħ l-Iskrittura li tajt wejġa qasmu bejniethom ma l-ilbies tiegħi ntefgħu ix-xorti u dan ta' bilħaq għamluh is-soldati. Kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu ommu, oħt ommu Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lamaħ lill-ommu lid-dixxiplu li kien iħobb wieqaf ħdejha qal lill-ommu. Mara, hawn ibnek. Imbagħad qal lid-dixxiplu. Hawnhi ommok. U minn dak il-ħin id-dixxiplu ħadannu. Wara dan Ġesu billi issa kien jaf li kollox kien mitmum biex isseħħ l-Iskrittura qal. Għandi lanċ. Kien hemm ħija mimlija bil-ħalli u ma xarbu sponża bil-ħalli u ħalluha ma' għażba u resqu ilu lejn ħallu kif Ġesu ħall qal. Kollox hu mitmum. Imbagħad mejjer rasu u rradd ruħu. Billi kien jum it-tħejjija tal-għid, il-Lut ma rridux li f'jum is-sibt l-isma jibqgħu fuq is-salib. Għax dak is-sibt kien jum solenni għalihom. Talbu mela lil Pilatu biex jiksrulhom riġlejhom u jneħħu l-isma. Għalhekk ġew is-soldati u kissru riġlejn tal-ewwel u tat-tieni wieħed li kienu msalbin miegħu. Iżda meta waslu għal Ġesu billi raw li kien ġa mejjed ma kissrulux riġlejh. Madankollu wieħed mis-soldati nifidlu ġenbu blanza u minnu fih ħareġ demm u ilma. Dan qiegħed jiġdu minn raba għajnejh u x-xhieda tiegħu hija minnu. U jaf li qiegħed jgħid il-verità biex intom ilkoll temnu.
Għax dan ġara biex iseħħ l-iskrittura li tajt. Ebda waħda minn għadu ma kisrura. U hemm ukoll kitba oħra fl-iskrittura li tajt huma qed iħarsu lejn min nifdu. Wara dan Ġusepp min Arimatija li kien dixxiplu ta' Ġesu bil-moħbi għax kien jibża mill-lut. Maru talab lil Pilatu biex jieħu l-ġisem ta' Ġesu. Pilatu ħallih u ġie u ħall ġisem tiegħu. Ġie wkoll Nikodemu dak li qabel kien mar għand Ġesu bil-lejl. U ġeb miegħu taħlita ta' mor u sabar tiżen xi miet libra. Dawn it-tnejn ħadu lill-ġisem ta' Ġesu kebbew fil-faxex tal-għażel bil-fwejjaħ kif soltu jagħmlu l-lut qabel id-difna. Fejn kienu salbu lil Ġesu kien hemm ġnien u f'dan il-ġnien kien hemm qabar ġdid li fih kienu għadhom ma difnu lil ħadd. Hemm qiegħdu lil Ġesu x'kien jum it-tħejjija għall-lut u għax il-qabar kien fil-qrib. Illum il-Knisja tippreżentalna s-salib l-ewwel qaddisa tas-salvazzjoni tagħna. Hija ewda illi jfakkarna fis-siġra tal-Eden. Il-ktieb tal-Ġenesi f'dak il-waqt ukoll ipoġġi lill-bniedem quddiem is-siġra tal-ħajja. Imma l-bniedem ma jaċċettax il-limiti tiegħu qudiemha. U ħaseb illi Alla ma jħobbux. Fis-salib naraw tirrifletti l-imħabba. Ġesu qal aħfrilhom għax ma jafux x'inhuma jagħmlu. Lil Ġwanni qallu ħawni ommok. Lil Ħallil it-tajjeb illejla tkun miegħi fis-saltna tiegħi. Mhuwiex dan diskors ta' mħabba? Is-sigriet ta' din l-imħabba tidher fil-kliem ta' Ġesu. Alla tiegħi għaliex tlaqtni. Forsi meta nisimgħu dan id-diskors naħsbu li Ġesu qiegħed iħoss in-nuqqas tal-missier u nifqu hemm. Imma fil-fatt Ġesu qiegħed jikkwota mis-Salm 22 li huwa salm ta' fiduċja li min ikun għaddej minn xi dbatija jrid ipoġġi minkejja kollox il-fiduċja tiegħu f'Alla l-Missier. Mela anki meta inħossu it-toqol tas-salib kif talab Ġesu mid-dixxipli tiegħu, erfa' salibek u imxi warajja, din għandha tkun okkażjoni għal kulħadd biex bil-kuraġġ nerfgħu is-salib. Alla ma jridniex nieqfu fuq is-salib, imma li fih naraw il-mezz biex ikollna l-ħajja ta' dejjem. Is-salib tagħna jista' jkun marda, inġustizzja tal-oħrajn, meta ħadd ieħor ma jifhimniex, xi ħaġa li f'kelma waħda lilna tkissirna, bħalma jgħid il-Malti min m'għandu s-salib għandu donna. Imma l-importanti huwa li nġorru jew le, l-importanti huwa kif qegħdin inġorru s-salib tal-ħajja. Salib tal-ħajja rridu nġorruh b'fiduċja li Alla jħobbna. Aħna nistgħu nirvillaw quddiem is-salib bħal Ħallil il-ħażin. Imma s-salib jista' jkun ukoll il-molla li ddawwar il-ħarsa tagħna lejn Alla. Ninnutaw li anke fil-Vanġelu ta' San Ġwann Ġesu huwa dak li jersaħu lejn is-salib. Meta jippreżentawhulu, iħadnu u hu waħdu jinżel fuq is-salib biex isalbuh. Ġesu għad kwiet quddiem id-daqqiet u l-ġlied kontra tiegħu. U aħna x'nagħmlu? Forsi ngħidu li Alla nsina
Forsi nibdew nemmnu li Alla ma jħobbniex, nammettu fil-qiegħ ta' qalbna li Alla qed jikkastigani. Jew nista' nagħmel bħal Ġesu, insofri. Insofri iva, imma fis-salib nara tiddi l-imħabba ta' Alla. B'kelma oħra, is-salib inħadnu miegħi. Din iċ-ċelebrazzjoni li qegħdin nagħmlu llum ma nistgħux nitilgħu u nbusu s-salib minħabba ċ-ċirkostanzi li qegħdin fihom. Imma ejjew ħudu wkoll f'dan il-mument nagħmlu sqarrija ta' fidi. Sqarrija ta' fidi f'kull wieħed u waħda minna illi f'ħajti li nixtieq tassew inbus u nħaddan is-salib tiegħi. Bil-għewda tas-salib ġejna mifdija u fis-salib tagħna insibu s-salvazzjoni. In-nisrani huwa dak li hu permezz tas-salib. U għalhekk Ġesu llum wara li aħna qegħdin narfu l-kobor tal-imħabba tiegħek lejna, jew fil-qalb tagħna intendu dik il-frażi hekk sabiħa li nuru l-fidi tagħna fik u b'dak li inti ġibtilna. Nadurawk o Ġesu u nberkuk għall-salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Ngħaddu issa għat-talbiet ta' interċessjoni. Għall-Knisja. Nitolbu ħuti eżies għall-Knisja qaddisa ta' Alla biex il-mulejjella tagħna jagħtiha s-sliem, jaqgħadha u jħarisha fid-dinja kollha. U lilna jagħtina ħajja ta' kwiet u paċi biex nagħtu glorja lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla ta' dejjem li tista' kollox permezz ta' Ġesu Kristu u rejt il-glorja tiegħek lill-ġnus kollha. Ħares fina l-immiet ta' ħnina tiegħek biex il-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha tibqa' sħiħa sal-aħħar fil-fidi u fl-isqarrija ta' ismek bi Kristu Sidna. Amen. Għall-Papa. Nitolbu wkoll għall-Papa Franġisku biex il-mulejjella tagħna li għażlu bħala jsof iħarsu jżommu qawwi u sħiħ għall-Knisja mqazzja tiegħu ħalli jmexxi il-poplu qaddis ta' Alla. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, il-ħaq tiegħek huwa s-sis tal-ħolqien kollu, b'nina tiegħek isma' t-talb tagħna ħares bit-tieba lill-Papa magħżul għalina u bis-seta tiegħek mexxi lill-poplu Nisrani biex jitqawwa aktar fil-fidi tiegħu taħt il-qassis l-kbir tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Għall-fidili kollha ta' kull ordni. Nitolbu wkoll għall-isqof tagħna l-isqifijiet presbiteri u djakni kollha, għall-ministri ta' kull ordni fil-Knisja u għall-poplu kollu tal-fidili. U Alla ta' dejjem li tista' kollox l-Ispirtu qaddis tiegħek qaddes u jmexxi lill-ġisem kollu tal-Knisja, għati widena t-talbuni tagħna biex il-fidili tiegħek ta' kull ordni u grad bil-grazzja tiegħek jaqduk fedeltà sħiħa bi Kristu Sidna. Amen. Għall-katekumeni. Nitolbu wkoll għall-katekumeni biex il-mulej Alla jħenna lihom u jaħfrilhom, jiftħilhom qalbhom, jagħtihom il-maħfra ta' dnubithom bil-magħmudija u jagħmilhom membri ta' Sidna Ġesu Kristu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox inti dejjem tkabbar il-Knisja tiegħek b'uli ġodda għaw il-fidi u l-fema tal-katekumeni tagħna. Għatihom tal-ġdid bil-magħmudija u l-aħħhom fost l-ulied adottivi tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Għall-għaqda tal-insara. Nitolbu wkoll ruħna kollha li jemmnu fi Kristu biex il-mulejjella tagħna jagħtihom li jħabbriku għall-verità u jiġmagħhom jħarishom fil-Knisja waħda tiegħu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox inti tiġma' flimkien lil uliedek imxerda biex iżommhom magħquda bejniethom. Fi ħnina tiegħek ħares lejn il-meħla ta' ibnek
Għaqqad fil-fidi waħda u sħiħa lil dawk li huma konsagrati b'magħmudija waħda u orbothom flimkien fir-rabta tal-imħabba bi Kristu Sidna. Amen. Għallut. Nitolbu wkoll għallut li lilhom qabel kulħadd waslet il-kelma tal-mulej Alla tagħna. Jagħtihom il-mulej li jimxu l-quddiem fl-imħabba ta' ismu u l-fedeltà mal-patt tiegħu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox li tajt il-wedid tiegħek lil Abraham u nislu ilqa' bit-tieba t-tab tal-Knisja tiegħek biex il-poplu li ksibt għalik fl-ewwel patt jistħoqqlu jasal għall-milja tal-fidwa bi Kristu Sidna. Amen. Għal dawk li ma jemmnux fi Kristu. Nitolbu wkoll għal dawk li ma jemmnux fi Kristu biex l-Ispiritu Santu jagħtihom id-dawl huma wkoll iseħħilhom jidħlu fit-triq tas-salvazzjoni. U Alla ta' dejjem li tista' kollox nitolbuk għal dawk li ma jemmnux fi Kristu imma jgħixu ħajja sinċira quddiemek. Għamel li huma jarfu l-verità tiegħek u li aħna nħobbu dejjem iżjed lil xulxin u nfittxu li nifhmu sewwa l-misteru ta' ħajtek ħalli nkunu xhieda aktar perfetti ta' mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Għal dawk li ma jemmnux f'Alla. Nitolbu wkoll għal dawk li ma jarfux lil Alla biex b'qalb sinċira jfittxu dak li hu sewwa u jistħoqqilhom isibu lil Alla nnifsu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox inti ħlaqt il-bnedmin kollha biex dejjem jixtiequk u jfittxuk sa ma jsibuk u jistrieħu fik. Għamel li l-kol kemm huma minkejja tfixkil u n-nuqqasijiet ta' kull xorta jifhmu s-sinjali tal-ħnina tiegħek u x-xhieda tal-emejjel tajba ta' min jemmen fik. Biex iġarbu l-feħ li jisqarruk bħala Alla wieħed veru u missier tagħna lkoll bi Kristu Sidna. Amen. Għal-mexxejja tal-pajjiż. Nitolbu wkoll għal dawk li jmexxu pajjiżna biex il-mulej Alla tagħna jmexxi l-fehma u l-qalb tagħhom skont ir-rieda tiegħu għall-paċi u l-ħelsien tas-sewwa ta' kulħadd. U Alla ta' dejjem li tista' kollox f'idejk jinsabu qlub tal-bnedmin u l-jeddijiet tal-popli ħares fit-tibgħa tiegħek lejn dawk li għandhom is-seta' jiggvernawna u bil-grazzja tiegħek għamel li l-popli kollha tad-dinja ikollhom rizq tajjeb, paċi sħiħa u libertà reliġjuża bi Kristu Sidna. Amen. Għall-imġarbinek. Nitolbu ħuti eżiż lil Alla l-missier li jista' kollox biex isaffi dinja minn kull tagħlim għarrieq, ibiet il-mart, jaqret il-ġuħ, jiftaħ il-ħabsijiet, iħoll l-irbit tal-jasar, jagħti vjaġġ tajjeb lil min isifer reġa' lura minn umbiet minn dar, lil marda jroddilhom saħħithom u jagħti s-salvazzjoni lil moribondi. U Alla ta' dejjem li tista' kollox farax tal-imniktin ħawwa tal-imħabbtin ħajasal għandek it-tab ta' kull min isejjaħlek fit-tiġrib u għamel il-bnedmin kollha jifirħu li fil-ħtiġijiet tagħhom qatt ma tonqoshom il-ħniena tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti bismewniet, jitqaddes ismek, tiġi salvnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-ard. Obsna ta' kuljum magħtina llum, aħfrilna li nuriedna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la tdaħħalniex fit-tiġrib iżda ħilsna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midinuk u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja dejjem. Lejn Ġesu Kristu nitolbuk li nitqarreb
bina bil-ġisem tiegħek, mhux il-kundanna tiegħi iżda ħliena tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistgħux jitilgħu taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun hemm fejn. Ġesu tiegħi, rasek l-għażiża, min li kisbek dak ix-xewq, kienu l-ħafna nubiet tiegħi, Ġesu twajjeb għafel u ħel. Ġesu tiegħi min kellu l-ħila jerfa' idu u għaddejk, kienu l-ħafna nubiet tiegħi, Ġesu twajjeb għafel u ħel. Issa flimkien nagħmlu t-talba għat-tqarribina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq is-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Int taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqak ġewwa fija sagramentalment. Nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba lik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. U Alla ta' dejjem li tista' kollox inti fdejtna bil-mewt qaddiża ta' ibk ta' Kristu ibnek u bil-qawmin tiegħu għall-ħajja, ibqa' ħares fina dal-għemil tiegħek tal-ħniena biex bis-saħħa ta' dan il-misteru li fih ħadna sehem ngħixu dejjem marbuta miegħek bi Kristu Sidna. Amen. Dan il-poplu tiegħek Mulej fakkar bil-ġieħ kollu il-mewt ta' ibnek, tama sħiħa fil-qawmin tiegħu għall-ħajja. Ixħed fuqu kotra ta' barka u għatih il-maħfra u l-faraġġ, qawwih fil-fid imqazza u wettqu bil-fidwa ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Għada niċċelebraw is-solennità tal-qawmiet tal-Mulej għall-ħajja. Din iċ-ċelebrazzjoni għada tibda fil-għaxija fis-sitta. Mela għada fis-sitta ta' filgħaxija iċ-ċelebrazzjoni solenni tal-qawmiet tal-Mulej għall-ħajja.